Disa djakni ċelebraw l-Ordinazzjoni Presbirterali fil-Konkatedral ta' San Ġwan. Din iċ-ċelebrazzjoni ġiet iċċelebrata mill-Arċisqof Charles J. Scicluna. Is-Saċerdoti ġodda huma Fra Ellen Joseph Adami tal-Ordni tal-Predikaturi, Fra Ġetro Bajjada tal-Ordni tal-Aħwa Minuri Kapuċċini, ir-Referendu Anton D'Amato tal-Parroċċa ta' Santa Katarina Verġni u Martri, iż-Żurrieq, Referendu Bernard Mikallef mill-Parroċċa ta' Marija Annunzjata ħal-Tarxin, Referendu Kenneth Mikallef, Salesian ta' Don Bosco, Fra Kurt Mizzi tal-Ordni Karmelitan, Fra Elmar Paċ tal-Ordni tal-Aħwa Minuri Kapuċċini, Referendu Giovan Tabone tas-Soċjetà Missjonarja ta' San Pawl u Referendu Alex Zammit tas-Soċjetà Missjonarja ta' San Pawl. Disa Maria Omalla, San Michiel, San Elia, aħna nażlu lil dawn ħutna għall-Ordni tal-Presbiterat. Inroddu ħajr lil Alla. L-Arċisqof Scicluna qal lil dawn is-saċerdoti ġodda li huma għandhom ikunu xandara tal-fidi u tar-rebħa fuq id-dnub. Għax il-mulej jafkom minn ġufomkom, jaf il-preġi tagħkom u jaf ukoll id-djufija tagħkom. U qiegħed jafdakom, qiegħed jibatkom ix-xandru l-Evanġelju. Huwa qalilhom ukoll sabiex jimxu fid-dawl tal-mulej, sabiex jitnatfu mid-dnub. Intant huwa saħaq ukoll li huma għandhom dejjem jiftakru li huma tal-mulej u saċerdoti ta' Alla fil-waqt li huma għaddejja ta' kull bniedem. L-Arċisqof għalaq billi talab għall-vokazzjonijiet fil-Knisja, għas-saċerdozzju u l-vokazzjonijiet femminili. Talab ukoll għall-vokazzjoni ta' żwieġ.